Din il-koppja għandha il-Blue Badge li jagħtiha dritt tipparkja fi spazju riservat apposta. Il-mara tuża siġġu tar-roti. Fl-anniversarju ippjanaw joħorġu u bbukjaw f'restorant. Il-ħsieb tagħhom sfaxxa fix-xejn għaliex meta waslu sabu li ż-żewġ spazji ta' parkeġġ għall-Blue Badge kienu meħuda. Wieħed minnhom minn karozza li mbarrat dan l-ispazju. Daqgħu il-ħorn. Daru għal darba 2-3 mal-blokka. Il-karozza telqet iżda minfloka parkja xi ħadd li ma kellux Blue Badge. Spiċċaw ma kellhomx għażla oħra li li jirritornaw id-dar. Din l-esperjenza jgħaddu minnha ħafna persuni b'diżabilità, esperjenza ta' egoiżmu u ta' ksur tal-liġi. Ir-rapport annwali tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità li ġie ppreżentat lill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia juri li fl-2024 is-CRPD investigat aktar minn 250 rapport dwar abbuż tal-Blue Badge jew il-Blue Base. Ġabret lura aktar minn 1300 Blue Badge li skadew u ma ġewx irritornati u konfiskat 53 badge li r-riżultaw kienu folots u ntużaw illegalment. Il-Kummissarju Rhoda Garland qalet li s-sena l-oħra kienet waħda produttiva ħafna għall-Kummissjoni li kompliet iżżid l-impjegati. That has meant that the services we provide, such as providing investigations into cases of discrimination, are now able to be tackled in a much more efficient way. We also are able to make sure that the public representation of persons with disability is done in a more efficient way. Mir-rapport joħroġ li s-sena l-oħra is-CRPD rċevit mal-500 rapport ta' allegat diskriminazzjoni għabbażi ta' diżabilità li ġew jew qegħdin jiġu investigati. Dawn jitrattaw kwistjonijiet ta' aċċessibilità, edukazzjoni, loti ta' servizzi u faċilitajiet, impjieg u l-menti dwar ksur ta' drittijiet. Il-Ministru Farrugia qalet li l-att rekord ta' rapporti juri biċ-ċar li l-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom qegħdin isiru aktar konxi mid-drittijiet li għandhom. Kompli tgħid li ħidmet is-CRPD ma taqafx biss mal-għarfien imma tkompli wkoll bloti ta' appoġġ, tarif u għodda biex il-persuni b'diżabilità jitolbu dak li huwa dovut lilhom.